Id-Deputat Nazzjonalista Herman Schiavone sospenda lilu nnifsu mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Dan wara li l-ġimgħa li għadda Schiavone flimkien mad-Deputat Nazzjonalista Kristi De Bono iltaqgħu ma' Jorgen Fenech li fl-aħħar xhur l-Oppożizzjoni allegat li kien is-sit tal-kumpanija 17 Black. Bid-Deputat Jason Azzopardi qal li Kristi De Bono u Herman Schiavone qegħdin jagħmlu ħsara lill-Partit Nazzjonalista. Fittra lil kap nazzjonalista Adrian Dalija, Schiavone qal li minkejja li jħoss li m'għamel xejn ħażin, ħass li kellu jissospendi lilu nnifsu mill-grupp parlamentari. Huwa talab ukoll li l-partit jaħtar bord biex jinvestiga l-aġir tiegħu. Fi-stqarrija l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija aċċetta s-sospensjoni ta' Schiavone mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Madankollu Dalija ma qalx jekk talabx għar-riżenja ta' Kristi De Bono. Qiegħed tinsab taħt pressjoni kbira mill-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil sabiex twarrab mill-kariga ta' President tal-Kunsill Ġenerali għax skonthom il-pożizzjoni tagħha m'għadix tenibbli. B'reazzjoni l-Partit Laburista sejjaħ is-sospensjoni ta' Schiavone bħala waħda ta' parsi biex tipprova tinħeba l-firda fil-Partit Nazzjonalista. Qal li bit-tmexxija ta' Dalija, il-Partit Nazzjonalista u partit maqsum iktar minn qatt qabel. Partit li spiċċa jieħu azzjonijiet finta bilan li jipprova jaħbi l-inkwiet intern li mu jieqaf xejn. Il-Partit Laburista nnota kif fuq naħa għandek likka tattakka dak kollu li ġej min naħa ta' kap tal-partit u fuq in-naħa l-oħra għandek likka li tivvinta l-iskużi u taġixxi b'mod fake biex tipprova ssalva lil kap. Il-Partit Laburista qal li għalhekk saret din is-sospensjoni ta' parsi minn wieħed minn tnejn min-nies li għamlu l-istess ħaġa flimkien u li fuq kollox kien ilu diversi jiem jiddefendija u jattakka lil min ikkritikaħħa. Qal li bekk u ċar il-ftehim u li din is-sospensjoni tintuża biss għaliex bid-deputati tal-Partit Nazzjonalista ma jibqgħux jitajru fil-miftuħ ġimgħat qabel appuntament elettorali, sem jgħid il-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.